kont qed nixtri l-belt u nara poster jirriklama wirja ta' Anne Frank. U tħalt u nirmaħ frokna minnhom kellhom kopji tad-djarju b'lingwi differenti. U mort inkellem lil wieħed mill-assistenti u għatlu kif tal-Malti mawx, għalli għax ma jeżistix. U deċidejt li nibda nittraduċih. Kien proċess ta' sodisfazzjon kbir, proċess twil, 10 snin kollox, u kien proċess varjat. Ħaġa straordinarja li tfajla daqshekk żgħira, dik kienet bejn 13 u 15 meta kitbitu, qed tgħix bit-teddida tal-mewt fuq rasha u sadattant iżomm l-ideali tagħha u żomm l-umorizmu. Għax bit-tama qalbna kienet tfur, ċerti li l-ottimizmu jirbaħ żgur. U fi żmien sena nkunu l-koll ħielsa, qawwijin u sħiħa wkoll.